Wara li kien hemm konferma indipendenti li s-segretarju parlamentari responsabbli mill-MEPA Michael Farrugia intervjena direttament u ndaħal biex titwaqqaf laqgħa tal-MEPA, id-deputat nazzjonalista George Puluccino jsostni li s-segretarju parlamentari Farrugia għandu jirrispondi kif ma qalx il-verità u ċaħħad il-fatti li huma konfermati. Il-każ seħħ fl-14 ta' Marzu li għadda meta s-segretarju parlamentari Michael Farrugia indaħal u ta' ordni liċ-chairman ta' dak iż-żmien tal-MEPA biex jissospendi laqgħa tal-bord tal-awtorità li dak il-ħin kienet qed tiddiskuti żewġ applikazzjonijiet għall-impjant ta' trattament tal-iskart fl-Allies. Żewġ applikazzjonijiet li għalihom ġew akkwistati 50 miljun euro fondi mill-Unjoni Ewropea. Kien id-deputat nazzjonalista George Puluccino li żvela dan il-każ fil-Parlament bis-segretarju parlamentari Farrugia jiġkat l-intħil tiegħu. Wara l-konferma tal-intħil ta' Michael Farrugia miċ-chairman ta' dak iż-żmien Austin Walker, dan l-istazzjon tkellem mad-deputat nazzjonalista George Puluccino. Huwa ċar illi s-segretarju parlamentari Michael Farrugia mhux biss għarraq bin-nies meta qal illi dak li għattijena ma kienx minnu, imma s-segretarju parlamentari gideb fil-konfront tiegħi billi qal li kienet invenzjoni. U ma naħsibx li din hija t-tip ta' politika li jxfaqlu dan il-pajjiż. Wara li seħħ il-każ tal-intħil minn Michael Farrugia, kien hemm ukoll tibdil fl-aġenda tal-bord tal-MEPA. Huwa evidenti li wara dak li għadt jiena għal bord ta' nhar il-ħamis f'daqqa waħda inbidlet l-aġenda u daħlu iż-żewġ applikazzjonijiet tal-Allies f'daqqa waħda fuq dik l-aġenda. Dan jista' jikkonfermah ukoll id-deputat Ryan Kallus li huwa rappreżentant tal-Oppożizzjoni fuq il-bord tal-MEPA. Quddiem din is-sitwazzjoni jinsisti d-deputat nazzjonalista George Puluccino anki l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu jwieġeb dwar l-operat tas-segretarju parlamentari Michael Farrugia.